Kollox jinsab lest biex it-tlieta jsir is-smigħ tal-Avukat Tony Abela lill-Prim-Ministru nnomina għal ħatra ta' membru tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Kien propju fl-aħħar ta' Jannar li Joseph Muscat ħabbar l-għażla tiegħu u minn dakinhar għal Abela skatta proċess ta' studju intensiv bilan li jikkonvinċi fuq kollox jagħmel unur lill-pajjiżna. Il-qofol ta' dan kollu jintlaħaq f'eżami ta' tliet kwarti li matulu Tony Abela u ħames nominati f'isem pajjiżi oħra iridu juru l-kredenzjali tagħhom għal pożizzjoni daqstant importanti fil-fora Ewropea. Skedat għal nofsinhar neqsin kwart, Abela se jkun propju l-ħames nominat li jpoġġi għalhekk imsejjaħ Grilling. Dan ikun segwit bl-aħħar nominat qabel ma jittieħed vot dwar il-prestazzjoni tagħhom għal ħabta tal-erba u nofs. Kemm il-darba jkun approvata, Abela se jkun qed jieħu post l-avukat Luis Galia għal terminu ta' 6 snin, flimkien ma' 27 membru ieħor ġejjin minn kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. Fost l-irwali tagħha, il-Qorti Ewropea tal-Awdituri tħares l-interessi taċ-ċittadini Ewropej billi tara li l-Unjoni Ewropea tamministra flusha b'mod korrett. Fl-istess waqt tevalwa l-mod kif dawn qed jintefqu minn istituzzjonijiet u persuni li jibbenefikaw minn fondi Ewropej. Ix-xogħol investigattiv tagħha jiġi preżentat f'rapporti speċifiċi lill-Unjoni Ewropea u l-istituzzjonijiet fih dana.